Le għal-politika tal-mibeda u tat-tajjir. Saħaq dan il-Prim Ministru Robert Abela quddiem folla kbira fin-Naxxar fejn tenna li bil-kilba għal-poter il-Partit Nazzjonalista qed jinfex f'attakki insensati fuq kulħadd inkluż l-ar attakk fuq il-ġudikatura. Il-Prim Ministru rimarka li l-Partit Nazzjonalista reġa' mar lura għal żmien Gonzi PN bil-ħatra ta' Charles Bonello bħala Segretarju Ġenerali u bir-ritorn ta' Simon Busuttil. Dr. Abela spjega li din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista għamel minn kollox biex Bonello li issa huwa Segretarju Ġenerali jitellaq waħdu. Dr. Abela qal li fil-Parlament dawn il-bidliet fil-PN bdew jinħassu tant l-Oppożizzjoni votat bil-qalb kontra l-interessi tal-poplu fosthom l-akbar tnaqqis fit-taxxa fl-istorja ta' Malta, miżura li tħalli 140 miljun euro fil-bwiet tan-nies. Li Gonzi PN nisbek bħal dak iż-żmien reġgħu għamlu. Ivvotaw bil-qalb ara x'għamlu daw, ivvotaw bil-qalb kontra l-interessi tal-poplu. X'kienu għamlu dak iż-żmien? Ivvotaw bil-qalb tinsewiex, ivvotaw bil-qalb kienu biex jollu il-kontijiet. Gonzi PN Version 2 ivvota bil-qalb kontra l-aqwa budget fl-istorja ta' pajjiżna. Ivvotaw kontra l-aqwa żieda fil-pensjonijiet. Ivvotaw kontra l-aqwa żieda fiċ-Children's Allowance. U l-ar waħda ivvotaw kontra l-aqwa u l-ikbar tax cut li qattajna fl-istorja ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru semma l-attak tal-Oppożizzjoni b'tajjir u kliem ta' disprezz fuq l-Speaker. Irrefera wkoll għall-attak ta' dawk li suppost huma paladini tas-saltna ta' dritt li jridu jixħtu żewġ maġistrati f'investigazzjoni għax ma qablux ma' deċiżjoni ta' ġudikant. Saħaq li għadha fil-Parlament il-Gvern se jgħid le għal din il-politika ta' mibeda u tajjir. Da gideb, l-ebda konġuri u l-ebda komplotti mhux se jitħallew għaddejja aktar. Xejn u xejn. Aħna ġibna bidliet kbar, riformi kbar favur is-sewwa, favur is-saltna ta' dritt u hekk se nibqgħu nagħmlu, però se nkomplu nieqfu bis-saħħa lil dawk li jikkalunjaw lil ħaddieħor u li meta l-istituzzjonijiet jinfulhom jinfexxew jattakkaw lill-ġudikatura. Le, post tal-politika tal-mibeda m'hawnx f'dal pajjiż.